It-traħis fil-prezz tal-petrol u d-diesel ser iġib miegħu ċertezza hekk kif il-prezzijiet ser jibqgħu hekk sa tmiem is-sena, xi ħaġa li permezz tagħha ser tkun anke qed tgħin lill-industrija u lill-familji. Il-Gvern irnexxielu jraħħas il-prezz tal-petrol b'6 ċenteżmi u l-prezz tad-diesel b'2 ċenteżmi, prezzijiet li ser jibqgħu fissi sal-aħħar ta' din is-sena. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt kollegament telefoniku il-ħadd filgħodu mal-ġurnalista Janice Bartolo fuq One Radio. Għal-Gvern il-priorità li jmiss hija li jkun hemm ftehim simili fuq il-prezz tal-gass. In-nies jafu minn Marzu ħajorsu l-kontijiet tad-dawl. Jafu li għandna issa mod ta' kif ħansalvaw l-Ene Malta, jafu li l-prezz tal-petrol huwa fissat sal-aħħar tas-sena, huwa fissat bl-irħis u ħanippruvaw inkomplu din is-sistema għas-sena d-dieħla. Issa l-inkwiet li jħor li jridu nsolvu huwa tal-gass. Il-Prim Ministru semma wkoll kif l-Oppożizzjoni ħadet xeħta negattiva hekk kif il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed jippanikja u qed jiżola ruħu b'attitudni negattiva. Semma l-laqgħa li l-kap tal-Oppożizzjoni kellu mal-Ambaxxatur Ċiniż. Minn dak li qed naqra l-ewwel kien qed jikkundanna u ma jridx jaf u f'daqqa waħda lill-Ambaxxatur Ċiniż intaqa' miegħu mingħajr ma nforma lil ħadd, il-kap tal-Oppożizzjoni ma qal lil ħadd li ħajiltaqa' mal-Ambaxxatur Ċiniż. Jidher li l-Ambaxxatur Ċiniż qallu li għadu li tiġġudika d-deal mal-Ene Malta, forsi qed naraw xaqta tagħma. Dan juri kontrast kbir mal-kampanja negattiva li l-Partit Nazzjonalista u l-istess Simon Busuttil għamlu fil-konfront tal-ftehim importanti fil-qasam tal-enerġija li l-Gvern Malti laħaq mal-pajjiż Asjatiku. Joseph Muscat tkellem ukoll fuq l-Ermolta u sostna li l-Gvern ser iħalli l-istess nies li appunta Gvern Nazzjonalista ħalli ħadd ma jkun jista' jgħid xejn. Meta l-kuntratti tagħhom jispiċċaw l-istess nies ikollhom iġorru ir-responsabbiltà kemm fit-tajjeb u anke fil-ħażin. Waqt l-intervent telefoniku il-Prim Ministru tkellem dwar iż-żjara tiegħu fl-Istati Uniti. Iż-żjara fl-Istati Uniti tal-Amerika sarfet fi 3 għanijiet differenti li kienu milħuqa waqt bosta laqat li saru ma' diversi pajjiżi. L-ewwel għan kien dak li l-Gvern jiffoka fuq il-pajjiżi tal-Mediterran. Dan sar permezz ta' diversi laqat ma' pajjiżi pa' Tunezija, l-Eġittu, il-Libanu, il-Libja u l-Alġerija. Joseph Muscat spjega kif il-ħbiberija ta' bejn Malta u l-Palestina ġiet imġedda fuq li kien aċċennat li Malta ser tkun qed tkabbar il-ħbiberija tagħha mal-Iżrael. It-tieni għan tal-Gvern kien dak li jsiru laqat mal-imsieħba strateġiċi biex tkun aġevolata l-ekonomija ta' pajjiżna. Fost dawn il-laqat kien hemm dawk li saru mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov kif ukoll laqgħa mal-Gulf Cooperation Council. U laqgħa oħra li waslet għal-ftehim mal-Kuwait sabiex jibdew titjiriet tal-ajru bejn iż-żewġ pajjiżi. Laqgħat oħra saru mal-pajjiżi bħal Qatar, Emirati Arab Magħquda u l-Baħrejn. Il-Prim Ministru semma li t-tielet għan kien dak li jkun hemm laqat ma' pajjiżi li bħalna qed jaffaċċjaw il-problema tal-immigrazzjoni regolari. Kien għalhekk li saret laqgħa mal-Viċi Prim Ministru tas-Somalja sabiex jibdew relazzjonijiet diplomatiċi bejn iż-żewġ pajjiżi li waslu għall-għajnuna reċiproka dwar din il-problema umanitarja hekk kif il-maġġoranza tal-immigranti li jaslu f'pajjiżna ġejjin mis-Somalja. Tfajna żerrija illi nemmen li tista' twassal għal ċertu affarijiet li aħna ngħinuhom l-ewwel nett għax aħna jekk is-Somalja tkun aħjar kun hemm inqas inċentiv li nies jitilqu mis-Somalja. Kif ukoll li huma jgħinuna b'diversi metodi li ħanibdew niddiskutu. Il-Prim Ministru semma kif kien hemm laqgħat osra mal-President Amerikan Barack Obama u martu kif ukoll mal-koppja Clinton xi ħaġa li tgħin sabiex niżżeraw u nkabru relazzjoni ta' bejn iż-żewġ pajjiżi.